Matul il-jum ta' sibt qoddim il-Parlament ġewwa l-Belt Valletta tellat l-attività Dancing with Pride. F'belt mimlija kuluri dawk preżenti naqdu flimkien u talmu żifna tal-Euro Pride li se jsir bejn is-7 u 17 ta' Settembru li ġej. F'atmosfera mimlija briju u ferħ numru kbir ta' persuni pparteċipaw fiż-żifna libsin flokkijiet u kpipel kuluriti tal-Euro Pride. Il-moħħ wara ż-żifna Luke Brinkat idderiġihom mad-diska tal-kantanta ta' fama mondjali Christina Aguilera, il-kantanta li ġejja f'pajjiżna f'Settembru li ġej għal Euro Pride. L-ewwel tagħna huwa li nagħtu support il-Gay Pride. Apparti minn hekk inħobbu nisflu ħafna, is-sin tagħna huwa l-hobby huwa l-fulfillment tagħna, għalhekk ġejna u biġġarna biex nagħtu dak li nafu. Ħaġa sabiħa li tiċċelebra d-diversità u l-imħabba fl-aħħar mill-aħħar tal-kwatt jingħaqad għal għan wieħed, jiġifieri naħseb sabiħa li bħala pajjiż nkunu kollha hawnhekk u niċċelebraw flimkien. Il-Segretarju Parlamentari għal Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg f'kumment ma' dan l-istazzjon spjegatu kolli qed jitħejjew numru ta' attivitajiet għal Euro Pride dan sabiex jitwassal il-messaġġ tal-Euro Pride l-ugwaljanza mill-qalb. Attività bħal tal-lum li tulħaq ħafna persuni differenti mis-soċjetà kollha. Se nkunu qed inwasslu l-messaġġ li Malta fl-aħħar mill-aħħar għamlet ħafna qabża qudiem dak li għandu x'jaqsam ma' drittijiet ċivili ma nkomplu naħdmu sabiex ikollna ugwaljanza fil-ħajja ta' kuljum. Din is-sifna qed isir bi preparazzjoni għal Euro Pride 2023 hekk kif pajjiżna rebaħ il-kompetizzjoni kontra Rotterdam u Belfast u din is-sena se jospita dan l-akbar avveniment Ewropew favur persuni LGBTIQ li ta' kull sena jattira diversi persuni minn madwar id-dinja.